Ir-romanz Ħelsien huwa wieħed minn 4 romanzi ta' Giuseppe Bonnici li, kif jgħidu, kellu ħajja mimlija daqs bajda għax minn barra li kien awtur, kien ukoll membru tal-eżekuttiv tal-Partit tal-Ħaddiema, kien kofundatur tal-Għaqda tal-Malti Università u fetaħ stamperija. U dan kollu laħ għamlu qabel ma miet ta' 33 sena. Ix-xogħol ewlieni ta' riċerka dwar il-ħajja ta' Giuseppe Bonnici u dwar ix-xogħol tiegħu qed isir minn Xana Spiteri. Bonnici nafu li twieled fl-1907, miet fl-1940 u għaldaqstant miet ta' 33 sena, ftit iktar minn 33 sena. Verament miet qasir il-omor imma f'dawk it-33 sena għamel xogħol illi żgur ħadd ieħor kien jagħmlu f'ħafna iżjed snin. Bonnici kien bniedem ħawtir ħafna, avventurus ħafna, kien tabib, kien attivista favur l-Ilżien Malti, kien stampatur, kien pubblikatur, kien awtur ta' 4 romanzi, novelli, poeżiji, kien awtur ta' kotba dwar is-saħħa għal poplu biex ikun jista' jinftiem mill-poplu. Kien bniedem attiv ħafna, verament ħafna. Kien attiv ukoll fil-Partit Laburista u fil-fatt nafu li qabduh biex jikteb l-ewwel storja tal-Partit Laburista, l-ewwel snin tal-istorja tal-Partit Laburista kitibhom Giuseppe Bonnici fi ktieb illi għadek issibu llum. Wieħed mir-romanzi li ppubblika apparti xogħlijiet importanti ħafna oħrajn fil-letteratura Maltija ta' ħaddieħor kien ir-romanz tiegħu Ħelsien li għandu żewġ dati fil-fatt 39 u 40 fuqu ġie stampat fl-40 aktarx fl-istamperija Excelsior tal-Belt Valletta. U mbagħad raġa ġie stampat fl-1985 pubblikat minnaħa tal-SKS li ħadu ħsieb ukoll il-verżjoni tal-2019 li hija l-verżjoni li llum għandna fidejna bil-qoxra ta' Giulino. L-edizzjoni tal-1985 l-ewwel waħda tal-SKS għandha daħla ta' Giuseppe Ketkuti li hija daħla biografika, autobiografika għax Ketkuti jitkellem dwar relazzjoni tiegħu ma' Bonnici. U fl-istess ħin hija wkoll kumment kritiku. Fl-edizzjoni tal-2019 ħallew id-daħla ta' Ketkuti u żiedu magħha daħla kritika ta' Marja Simjana u biografija qasira ta' Xana Spiteri. L-edizzjoni ġdida għandha wkoll iktar minn 300 nota li tispjega kliem u espressjonijiet li juża Bonnici fir-romanz tiegħu għax huwa romanz illi kultant jagħmel għażliet pjuttost puristi, ġifieri jmur għal kliem illi kemm jista' jkun ġej mill-arbi. Però xorta huwa romanz aċċessibbli ħafna u naħseb li stilistikament mexxej ħafna u li meta taqbdu f'idejk ma titilqux biex ngħidu hekk. Ir-romanz Ħelsien jitkellem dwar id-destin, jitkellem dwar il-fraġilità fiżika u mentali, jitkellem dwar l-ambizzjoni, jitkellem dwar l-ejra, jitkellem dwar il-biża. Huwa romanz li għalkemm għandu ħafna azzjoni, l-iktar element importanti fih iseħħu fih dan il-karattri primarjament fih dan Felice jew Felicissimo li huwa il-protagonista tar romanz imma anki Luretu u Rosina. Ikolli ngħid li l-ewwel darba li qrajt dan ir-romanz issorprendini għax ħassejt li dan huwa romanzi li jistħollu ferm iżjed prominenza, ferm iżjed attenzjoni minna bħala qarrejja f'Malta milli s'issa tajnieh. Huwa romanz naħseb essenzjalment psikoloġiku. Huwa romanzi li jfoka fuq il-karattri, fuq il-psikoloġija tagħhom, fuq il-taqtih il-qalb tagħhom, fuq l-ejra, fuq l-ambizzjoni, fuq l-imħabba, fuq ħafna minn dawn l-esperjenzi ġewwiena li jagħmluh essenzjalment romanz psikoloġiku, però huwa wkoll
ħarsa lejn is-soċjetà Maltija, ħarsa lejn il-Knisja, lejn il-politika, imma l-iktar lejn il-komunità tal-bdiewa primarjament. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.